Għal jum ieħor, il-klinika mobbli li qed iddur Malta biex tagħti il-vaċċin kontra l-COVID-19 mingħajr appuntament rad bosta persuni jkonkorru biex jitlaqmu. Sa minn kmieni filgħodu f'San Ġiljan mijiet inġabru jistennew bid-dokumentazzjoni f'idejhom biex jieħdu l-vaċċin. One News bakkar fl-Università ta' Malta fejn iltaqa' mal-uffiċjali tal-Aġenzija l-Infurzar Lokali responsabbli mid-distribuzzjoni tal-vaċċin. Ta' kuljum uffiċjali tal-Leża qed jgħinu fil-proċess biex fl-inqas ħin possibbli iwasslu l-kunsinji tal-vaċċin għalfejn tkun il-klinika mobbli. Il-kap eżekuttiv tal-Leża Svetlik Flores spjega li sa issa l-uffiċjali tal-Leża għamlu mal-50 vjaġġ. L-uffiċjali kif iħaltu il-vaksin jisuqu mill-ewwel għal post fejn ikun qed jingħata t-tilqim fiċ-ċentri mobbli biex bekk jasal on time. Dan ifisser li huwa proċess daqsxejn sensittiv, fis-sens anki kif nafu l-problema ta' traffiku fil-pajjiż fejn ikollok daqsxejn tal-konġestjoni. Għal daqstant wieħed irid jikkopera daqsxejn bħala pubbliku illi meta jara il-vetturi tal-Aġenzija għaddejjin partikolarment f'dawn iż-żminijiet ifisser possibilment li jkun qed jitrasportaw dan il-vaċċin daqstant importanti sabiex li għandu jgħinna biex noħorġu jista' jkun malajr minn dil-pandemija. Meta flimkien mal-uffiċjali tal-Leża wasanna fuq il-post f'San Ġiljan, stajna nsegwu l-andament maġġel tat-tilqim għal dawk kollha li kienu qed jistennew. One News tkellem ma' Dr. Gabriel Lagat li spjegat x'għandu jieħu min imur biex jitlaqam mingħajr appuntament. Spjegat li l-vaċċin li qed jingħata fil-klinika mobbli huwa dak tal-Johnson & Johnson filwaqt li min għandu inqas minn 18-il sena qed jingħata l-Pfizer. Importanti imma li jġibu magħhom xi evidenza li qed jgħixu Malta. So, jew xi residence permit, jew ID card jekk għandhom, jew xi kont ta' dawl, xi kontratt ta' li qed jħallsu xi renta biex naġlu meta niġu biex nirreġistrawhom ma neħlux. Intant tul il-jum ta' tnejn meta l-klinika mobbli bdiet topera mill-Mosta ingħataw 2461 tilqima, jumejn wara fiż-Żejtun ingħataw 1824 tilqima. Il-ġimgħa f'San Ġiljan ingħataw 2351. Meta wieħed jottu koll it-tilqim li kienet jingħata fiċ-ċentru tal-Università ta' Malta u fl-Awrora fir-Raba Tawdex, b'kollox din il-ġimgħa ingħataw 8323 tilqima mingħajr appuntament.